Mera ta' xhur passati ħadd ma huwa se jerfa' responsabbiltà politika wara l-eżitu tal-inkjesta pubblika brabta mal-mewt taż-żagħżugħ Jean Paul Sofija. Għal aktar minn darba l-ġimgħa filgħodu Net News staqsal il-Prim Ministru Robert Abela min se jkun qed jerfa' responsabbiltà politika wara illi f'paġna 405 il-bord tal-inkjesta ddeskriva l-mewt ta' Sofija bħala traċedja illi kienet riżultat ta' żbalji ħoxnin illi xi ħadd għandu dmir illi jerfa' responsabbiltà għalihom fejn saħqet illi dan għandu jkun l-istat illi naqas milli jżomm għajnejh miftuħa taħwit fil-qasam eżekuttiv. Iżda Abela qed jimplika illi ħadd m'għandu jerfa' responsabbiltà politika. L-inkjesta kienet ċara f'dak illi qalet fejn identifikat lil min kellha tidentifika u li allura kellu jwarrab, dak kien hemm diġà numru ta' persuni li jerfgħu responsabbiltà. Se jkun hemm min se jerfa' responsabbiltà politika però. L-inkjesta identifikat min għandu jerfa' responsabbiltà u dak il-persuni diġà jerfgħu ir-responsabbiltà. Ma inti trid inti ma trid kien hemm l-istat instab illi falla ara bewet uħor f'sena kien hemm l-istat illi instab illi falla lil Bernice Kassar Niċilja, l-istat instab illi b'xi mod jew ieħor falla lil poplu fil-każ tal-Vital Stewart. Issa f'din l-inkjesta kien hemm illi l-istat kellu jinstab responsabbli. Ġifieri u ħadd ma refa' responsabilità politika. L-inkjesta tkellmet dwar kwistjoni ta' nfurzar. Minkejja innuqqasijiet kbar minn numru ta' ministri u deputati laburisti minkejja li saħansitra fis-sajf kienu vvotaw kontra il-issir inkjesta pubblika brabta ma' dan il-każ, il-Prim Ministru qed jibqa' jinsisti u jagħtix jifhem illi ħadd ma huwa se jmexxi b'eżempju u jerfa' ir-responsabbiltà politika. Għalkemm meta ġie pressat minn dan l-istazzjon Abela spiċċa kellu jammetti illi l-istab instab responsabbli iżda xorta ħadd mill-klassi politika mhux se jħallas għal dan in-nuqqas. Waħda mill-rakkomandazzjonijiet li jista' joħroġ biha sottokumitat tal-Parlament li jkun hemm amalgamazzjoni tal-funzjonijiet tal-infurzar ukoll. Naħseb tkun suġġeriment li huwa wieħed prattiku dan. Ġifieri għandi nifhem ħadd mhux se jerfa' responsabbiltà politika. Dawk kollha li l-inkjesta identifikat li għandhom jerfgħu ir-responsabbiltà b'mod wiesa' f'dawn l-aħħar sigħat diġà jerfgħu ir-responsabbiltà. Sabet li l-istat ukoll. L-istat sabet responsabbiltà fuq il-kwistjoni tal-infurzar. Waqt li beda jwieġeb lil Net News, Abela oġbu jattakka l-inkjesta pubblika li saret brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia fejn il-gvern instab responsabbli għal qtil tal-ġurnalista għaliex kien ħoloq kultura ta' impunità surrealment anke hawn ħadd ma refa' responsabbiltà politika bil-Prim Ministru jgħid li dik l-inkjesta kienet waħda tat-teatrini. L-esperjenza li kellna aħna kienet dik ta' Daphne Caruana Galizia xek li il-mod kif tmexxiet I think it left much to be desired. It-tiftix għall-ġustizzja li ma jsirux teatrini waqt inkjesta pubblika. U dwar il-każ ta' Jean Paul Sofija, f'paġna 24 tal-inkjesta ntqal kif prattikament Abela gideb lill-poplu meta sostna li ma rridx isejjaħ inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' dan iż-żagħżugħ għaliex tippreġudika l-proċeduri kriminali sqarrija li ġiet deskritta mill-bord bħala għal kollox żbaljata. L-istess skuża kienet ġiet użata minn Robert Abela lura fl-2021 meta kien sar l-appell biex isejjaħ inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Miriam Paċ li ma' inkjesta għal xi raġuni baqgħet ma sejjaħa. Hawn staqsejna lil Abela min jagħtih il-pariri legali u tax jifhem milli d-deċiżjonijiet joħodhom waħdu. Hemm momenti fejn iva stajt kont aktar sensittiv, fejn kien hemm il-moħħ legali tiegħi li jeleb l-element ta' sensittività. Min jagħtik pariri legali, Prim Ministru? Tinżomm, naħseb li xi ftit fil-liġi wara 20 sena fil-qorti nifhem mhux hekk, jiġifieri. Minkejja kollox, Robert Abela baqa' ma wera ebda rimmors illi ma sejjaħx l-inkjesta pubblika wara l-mewta traġika ta' Miriam Paċ fit-2 ta' Marzu ta' 4 snin ilu. Illi mietet wara illi dara krollata l-kollox kif kienu qed isiru xogħlijiet ta' kostruzzjoni biswita. Anzi, donnu qed jiftaħar illi fil-każ ta' Jean Paul Sofija sejjaħa minkejja illi irreżista bis-saħħa kollha u kellu jkun biss għall-għajta ta' poplu, id-determinazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u r-reżiljenza ta' Inkjesta pubblika illi kollox qed jindika illi kieku sejjaħa snin qabel u ma baqax jinjora l-appelli din it-traċedja ta' Kordin jafset ġiet evitata għal kollox. Darba minnija. Jiġifieri inti semmi. Stajt għamilta qabel. Permetti li ftit. Reżistejta. Permetti li ftit. Francesco Catania, Net News.